Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Sem tal-Missieru, tal-Iben, tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Li tagħmel ir-rieda Alla kuljum tista' tidher faċli imma mhijiex daqshekk faċli. Trid tibqa' kuljum tifhem xi jrid Alla minnek fost it-taħbit kollu tal-ħajja. U għalhekk illum nitolbu l-Mulej bil-ħerqa li narfu r-rieda tiegħu u ngħixuha mill-aħjar li nistgħu. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija l-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox. Jaħfrilna dnubietna, iwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla ta' dejjem li tista' kollox, mexxi l-emil tagħna skont ir-rieda tiegħek biex fisem ibnek il-Ażiż inkattru l-emejjel tajba tagħna b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni ktieb ta' Samwel. F'dak iż-żmien David mar u tella l-arka ta' Alla b'ferħ mid-dar ta' Obed Edom għall-belt ta' David. U malli r-reffija tal-arka tal-Mulej imxew xi 6 passi, offra b'sagrifiċċju gendus u għoġol imsemmen. David liebes efod tal-asel, beda jisfen bħiltu kollha quddiem il-Mulej. U hekk David u d-dar kollha ta' Iżrael waslu l-arka tal-Mulej bajjat ta' ferħ u daq ta' trombi. Ġiebu l-arka tal-Mulej u qeduha f'posta fit-tinda li kien waqqaf għaliha David. David imbagħad offra sagrifiċċji tal-ħruq u sagrifiċċji tas-sliem quddiem il-Mulej. Meta kien offra s-sagrifiċċji tal-ħruq u s-sagrifiċċji tas-sliem, David bierek il-poplu b'isem il-Mulej tal-eżerċiti u qassam lill-poplu kollu, il-kotra ta' Iżrael, irġiel u nisa, ftira ħobs, biċċa laħam u ċappa żbib kull wieħed. U l-poplu kollu telaq, kulħadd lejn daru. Il-kelma tal-Mulej nroddu ħajr lil Alla. Salm responsorjali. Il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Intrefaw bibien, infetħu, intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja flimkien. Il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Minu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-Mulej setanu qawwi, il-Mulej
qawwi fit-tiqbida flimkien il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Intrefgħu bibien, infetħu intom bibien ta' dejjem, ħalli jidħol is-Sultan tal-Glorja flimkien Il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Minnu dan is-Sultan tal-Glorja? U l-Mulej tal-Eżerċiti, danu is-Sultan tal-Glorja flimkien Il-Mulej u s-Sultan tal-Glorja. Infaħrek missier, sit is-sema u l-art, għax inti dawn il-ħwejjeġ tas-saltna u rejthom li ċkejknin. Il-Mulej ma'kom. Kol, Qari mill-Evanġelu skont San Mark. glorja lilek, Mulej. F'dak iż-żmien ġew Ġesu u ħutu baqgħu barra u batu jsejħulu. Dak il-ħin kien hemm ħafna nies bil-qiegħda madwaru. Qalulu, ara, ommok u ħutek qegħdin hemm barra u jriduk. U weġibhom, min huma ommi u ħuti. Imbagħad dawwar ħarstu fuq dawk li kien hemm madwaru bil-qiegħda u qal, dawn ara huma ommi u ħuti. Kull min jagħmel ir-rida t'Alla dak huwa ħija u oħti u ommi. Il-kelma tal-Mulej. Tifħir lilek Kristu. Tra l-dire al fare c'è un gran mare, hekk jgħidlek it-Taljan. L-Ingliż jgħidlek hell is paved with good intentions. U l-Malti. Bejn il-klim u l-fatti hemm baħar jikkumbatti. 3 proverbji minn 3 lingwi differenti. Imma kollha t-tlieta li huma juruk kemm il-bniedem jgħid ħaġa u mhux dejjem iżomma u jista' jagħmel oħra. Għaliex tqil qiebes diffiċli li tkun kostanti. Jiġifieri verament taħseb u taġixxi skont kif taħseb, skont kif tixtieq kuljum, kull ħin. David fl-ewwel qari llum narawh li għandu intenzjoni mill-isbaħ li jpoġġi l-arka f'nofs il-poplu t'Alla. Li tfisser il-preżenza ta' Alla. L-arka kienet tfisser il-preżenza ta' Alla. U jagħmel festa, festa kbira, għaliex irid li l-poplu jifhem x'jiġifieri jkollok il-preżenza ta' Alla f'nofsok. U jħallihom jiċċelebraw. U mhux biss jibgħathom id-dar jgħidilna l-Iskrittura biċċa laħam, ftit ftajjar u żbib ħajkompli jiċċelebraw. Ħalli jibqgħu jiftakru fil-preżenza ta' Alla u jibqgħu jgħixu fil-preżenza ta' Alla. Imbagħad għandna l-Vanġelu fejn Marija u l-qraba ta' Ġesu jiġu jfittxu l-Ġesu. U Ġesu isib ix-xoqqa f'moxta biex jgħallem il-dawk ta' madwaru li kien hemm ħafna u jgħidilhom min huma ommi u ħuti. Ommi u ħuti huma dawk li jagħmlu r-rida t'Alla. Ma kienx qed jgħid lil Madonna Marija Santissima ma kienx qed tagħmel ir-rida t'Alla. Al kontlarju. Kienet modell li tagħmel ir-rida t'Alla. Imma Ġesu rid jgħid li aħna rridu nfittxu kuljum li nagħmlu r-rida t'Alla. U biex nagħmlu r-rida t'Alla jrid ikollna wkoll sens kbir ta' silenzju quddiem Alla u ta' tagħlim x'irid Alla minni. U biex nisma' x'irid Alla minni irid ikolli dak is-silenzju intern. M'għandix daqshekk taqlib, taħwit
خسبيات أخرى. مولاي علمني نعمل الرضا تيك كل يوم، هنعيش في البرزنسة تيك. għaliex veru dak li jgħid il-proverbju. Jien nixtieq imma mhux dejjem nasal. San Pawl jgħid jien naf x'inhu t-tajjeb imma x'dajjef nagħmel il-ħażin. U din hi l-verità sħiħa li aħna nafu x'inhu t-tajjeb u nafu kif għandna nagħmlu t-tajjeb u nafu nfittxu r-rida tal-Alla f'ħajjitna. Imma inklinati wisq, aljenati żejjed bil-ħażin madwarna u fina. Kontinwament irridu nwarbu il-ħażin, l-aljenazzjonijiet, ħalli jitla fil-wiċċ u nagħmlu u narfu x'inhi r-rida tal-Alla. U allura mbagħad ikollna dik il-kelma ta' Ġesu tidwi f'widnejna, għaddej fidil-waqli, idħol fil-għena ta' sidek. X'inti provajt tagħmel ir-rida tal-Alla. Inti provajt bħal Marija Santissima tkun dik li tfittex li tagħmel ir-rida tal-Alla, anke meta ma fehmitx. Imma provat tgħixha il-ħin kollu. Hawn jien il-qaddejja tal-mulej ħajkun minni skont kelmtek. Kelma li ma naqsita qatt għax dejjem kienet mixħuta f'idejn il-providenza tal-Alla. U aħna biex ma ninsewx il-preżenza tal-Alla u ma nwarbux li nagħmlu r-rida tal-Alla, irridu nkunu kontinwament bik, fik u miegħek, mulej. Tina din il-grazzja li narfuk ħanejxu miegħek ir-rida tiegħek għal dejjem. Ejjew issa flimkien impoġġu t-talb u x-xewqat tagħna quddiem Alla l-imbierek. Għall-Knisja mulej, ħalli tibqa' tkun strument f'idejk li twassal ir-rida tiegħek lill-bnedmin kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fid-dinja hemm bżonn ħafna li narfu r-rida tiegħek mulej. Għax ir-rida tiegħek hija waħda, ġejja mill-imħabba u l-paċi u l-ġustizzja. Ejna narfu dawn il-virtujiet, dawn il-valuri kbar li jagħmlu l-bnedmin ħaġa waħda. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal kull min huwa għaddej minn momenti diffiċli. Biex anke f'dawn il-momenti jintelaq f'idejk dak li jkun għax jifhem li int ma tħallihx waħdu u verament ikun kapaċi jgħix ir-rida tiegħek f'dawn il-momenti diffiċli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-eżistana mejtin li nemmnu li f'ħajjithom ippruvaw kemm setgħu kuljum jarfu r-rida tiegħek u jgħixuha biex issa jgawduk fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għalina l-koll mulej li nifhmu li mhix ħaġa ħafifa li tfittex ir-rida tiegħek u li tgħixha f'din id-dinja imqalba u aljenata, immint jekk nintelqu f'idejk bħal ommok Marija, kapaċi wkoll tibqa' tgħinna naslu ħanejxu fil-milja tagħha din l-istess rida tiegħek għalina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek. Kollna fiduċja għax int il-bidu u t-tmiem ta' ħajjitna, inti li tmexxina biex nagħmlu r-rida tiegħek b'qalb sħiħa. Int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
nitolbu ħuti. Biex dan is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Ilqa' bis-sliem mulej l-offerti tagħna. Wagħmel li jkunu ta' fejda għad-qaddis u s-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidina. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna il-fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. U niżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. U sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien irroddulek ħajr għax int bibnek il-għażiż bħalma oġbok taħlaq il-bniedem hekk ukoll fit-tieba tiegħek rid tiġġeddu. Għalhekk tassew jisħoqlok li l-ħlejjaq kollha jaqduk, il-mifdijin kollha jfaħruk u l-qaddisin tiegħek iberkuk għalenija. Waħna wkoll mal-anġli kollha tiegħek infaħruk ferħana u bla qiegħda intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smawiet, imbirek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fil-għoli tas-smawiet. Qaddis tas-sewint mulej intlajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr, taħ lid-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u jroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Leon, mal-Isqof tagħna Charles, l-Isqof Joe li qed jgħinu, l-Isqof Anton u mal-Ministri u l-poplu tiegħek kollu. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza l-Om Talla Marija, ir-raġel tagħha San Giuseppe, l-Apostli, San George Preka, l-Beati Maltin u l-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu
Jenata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu kif għallimna l-Mulej Ġesu u ridna ngħixu għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li titint kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-min ħati għalina, u daħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk, Mulej, minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek, il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja l-dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek, inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jint trid fiha, inti li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Mill-qalb insellmu u nagħtu l-paċi xulxina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf tal-Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen aħna li mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, qawwina fil-ħajja tal-grazzja tiegħek. U għamel li dejjem ikollna l-ġieħ li natuk is-servizz tagħna bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Ibarikna Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Ngħixu dejjem fl-imħabba
u l-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qoddisa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq Knisja.mt u Newsbook Malta, jew inkella fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Jekk qed tagħmel mill-aħjar li tista' u xorta qed tħoss li xi ħaġa f'ħajtek mhix posta, prova ttenkej. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' talb tagħna eħlesejna u wieqaf magħna. Glorja għall-Missieru l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' talb tagħna Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna d-nubietna ħarisna min nar tal-infern u l-ġenna l-irweħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' dbatija. Meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu għamel l-orazzjoni fl-ort u wereq l-araq tad-demm. Sirna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek kulli titin kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum. Aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirkint fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Glorja l-Missier u l-Iben
u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma tal-tana, Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien marbut mal-kolonna u flagellat. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikulli titint kif is-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna lik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu aħfrina dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-erbieħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' dbatija, meta s-Sinjur ta' Ġesu Kristu kien inkurunat bil-kuruna tax-xewk. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikulli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka int fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek,
imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-tana Ġesu, li twilet għalina li tikun bnidem bħanna. O Ġesu, aħfrinna dnubitna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġena l-irbeħ kollha u għejn il-dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tad-dbatija, meta Sinjur tagħna Ġesu Kristu kien mob bis-salib mingħand Pilatu sal-Kalvarju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum. Aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina. La ddaħalniex fit-tiġrib, iżda ħelisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija il-mulej miegħek, imberka int fost in-nisa, imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu, li twilet għalina u li tikun bnidem bħalna. O Ġesu, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, ħulġenna l-irbeħ kollha u għejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames u l-aħħar misteru tad-dbatija.
Meta Sinjur Ġesu Kristu kien mislub fuq is-salib u wara 3 sigħat ta' agonija miet għalina u għal dnubietna. Issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima tagħna. lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rrid ikun ibnek bħalna. O Ġesu aħfrinna dnubietna ħarisna minn nar tal-infern u l-ġenna l-erbeħ kollha wejn dawk l-aktar li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Slima lik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Slima lik lilek ngħidu għaliex aħna t-turufnati u li teba. Lilek nitniedu aħna li nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwar lejna dawk il-għajnejn tiegħek u tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbierek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġini Marija. Skont il-fema tal-Papa l-bżonnijiet tiegħu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikolli titint kif fis-semek da fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirka int fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Niftakru fl-erbieħ eżies għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Għatihom u lej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena.
Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qat tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu Santu Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Alla. Itlob Qazza għalina. xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob Om għalina. tal-grazzja t'Alla. Itlob Om għalina. li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob Om għalina. muxebba. Itlob Om għalina. bla teba. Itlob Om għalina. li tistħoq kull imħabba. Itlob Om għalina. tal-aġeb. Itlob Om għalina. tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min fdijena. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob Xebba għalina. li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispiritu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Lavorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bib tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob Ken għalina. tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġ tal-migranti. Itlob Faraġ għalina. tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Tlopalina qaddisom Alla. Biex ikun jistħaqilna dak li wedna Kristu. Nitolbu. Għatilin għaddejja tijak mulej Alla. Nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Sammik l-Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida kun inti l-għajnuna tagħna kontra il-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġarrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. San Giuseppe, slim għalik, ħarries tal-bħeddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija edet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrocco, Itlob għalina. San Paul missierna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. għaddisin kollha ta' Alla. Itolbu l-Alla lina.
U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna il-fidwa tiegħek, int li tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbirhom Talla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbirek San Giuseppe Arus Kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.